Beda x-xogħol fi triq Buqana, triq ewlenija taħt l-Imdina li tagħti għall-Imġar u l-Mosta sabiex minn korsija waħda titwessa l-żewġ korsiji mill-Imtarfa sa roundabout tal-Imġar. Il-proġett b'investiment ta' 3,600,000 euro għandu lan li jnaqqas il-ħin tas-sewwieqa li jivvjaġġaw minn din it-triq b'36%. Fil-fatt kif jiġdu l-filmati ta' kull filgħodu is-sewwieqa jħabbtu wiċċhom ma' konġestjoni kbira ta' traffiku bir-residenti li jgħixu fl-Imtarfa, ir-Rabat jew l-Imdina jagħmlu kwarta waħlin fi traffiku li jinġema' f'din it-triq. Iż-żewġ roundabouts dik tal-Imtarfa u l-oħra tal-Imġar se jittejbu anki billi jiżdiedu l-korsiji u l-faċilitajiet aħjar għaċ-ċiklisti. Il-perit tal-proġett Kylie Ann Borch Marks qalet li se jsiru wkoll żoni pedonali u karreġġjati għaċ-ċiklisti fil-waqt li se jinbidel il-pont ta' Chadwick Lakes. Fuq Chadwick Lakes illum hemm bridge li parti minnu huwa tal-Konkos u parti tal-ġebel u dawn il-strutturi qed jaħdmu bħala wieħed. Il-pjan huwa li dawn is-strutturi twaqqgħu u jerġa' jinbena bridge ġdid li jkun iktar jiflaħ traffiku li jgħaddi minn fuq illum. Il-kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Fredrika Zoppardi qal li s-siġar li hemm f'din it-triq se jerġgħu jinżeraw fit-triq u hemm oħrajn li se jinżeraw f'post ieħor, għalkemm hemm 4 siġar kbar li huma mejta. Fuq il-land tax-xogħol il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Ian Borch qal li l-Gvern għal darb'oħra reġa' sema' l-karba tar-residenti tal-Imtarfa, l-Imdina u r-Rabat li ma setgħux jibqgħu ta' kull filgħodu jeħlu fit-traffiku f'din l-arterja ewlenija. Saħaq li l-Gvern huwa kontra l-politika ta' karreġġjata waħda u għalhekk qed isir twessieħ ta' numru ta' toroq fil-pajjiż. Hija triq li ġiet iddisinjata ħażin, ma niddejqux nikkritikaw, meta f'amministrazzjoni preċedenti għamluha single lane hawnhekk għandek problema għaliex konġestjoni kbira ta' traffiku u anke nuqqas ta' sigurtà meta tapproachja roundabouts. Qed nerġgħu nirdisinjawha, qed naraw kif nieħdu mill-inqas art u naraw li qabel is-sajf li ġej tkun lesta ħalli jkun hawn inqas konġestjoni, inqas dewmien u inqas emissjonijiet. Ix-xogħlijiet f'din it-triq mistennija jdumu għaddejjin ma' 30 ġimgħa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.